Fl-opinjoni ta' madwar 60 akademiku mill-Università ta' Malta, pajjiżna għandu jillegalizza l-eutanazja volontarja assistita. Saħqu li meta din il-liġi tkun strettament regolata tħares kemm il-jedijiet individwali u kemm is-sigurtà pubblika. L-akademiċi sostnew li adulti li huma mentalment kompetenti u li jkollhom mart terminali jew li ma jistax jitfejjaq għandu jkollhom id-dritt jieħdu deċiżjonijiet awtonomi u dinjitużi dwar it-tmiem ta' ħajjithom. Iddikjaraw b'mod ċar li hemm każijiet fejn it-tbatija tal-pazjenti ma tistax tittaffa lanqas bl-aqwa kura paljattiva. Spjegaw li l-eutanazja volontarja assistita li diġà tingħata f'pajjiżi oħra għal min jiflaħ iħallas tagħti possibilità li persuna tieħu rriedni f'idejha b'kuntest ta' ħniena u mdawra bin-nies li tħobb. L-akademiċi huma tal-fehma wkoll li kulħadd għandu jkun ħieles li ma jipparteċipax fosthom professjonisti mediċi li ma jaqblux. Qalu li dawn għandu jkollhom id-dritt li jagħmlu objezzjoni ta' kuxjenza. Fid-dikjerazzjoni tagħhom l-akademiċi minn dixxiplini differenti tkellmu dwar evidenza li turi li l-eutanazja volontarja mhijiex tintuża b'mod sproporzjonat minn gruppi vulnerabbli u f'ċerti każijiet is-servizzi tal-kura paljattiva saħansitra tjiebu wara li ddaħlet il-liġi. Żiedu jinnotaw li kull espansjoni tal-eġibilità f'pajjiżi oħra saret biss bi proċessi demokratiċi u trasparenti u m'hemm l-ebda rabta provata bejn liġijiet marbuta mal-eutanazja u żieda fis-suwiċidji mhux assistiti. Waqt li appellaw għal leġiżlazzjoni kawta u taħniena, l-akademiċi temmew jgħidu li l-liġi imfassla tajjeb tista' tipproteġi lil vulnerabbli, tikkumplementa l-kura paljattiva biex toffri lil pazjenti b'mart terminali għażla din jituża u tirrispetta l-awtonomija ta' dawk li qed ibatu bla ebda tama.